Insellem l-semmija kollha ta' Radju Marija u lil dawk li qegħdin isegwuna minn fuq il-YouTube ta' Djoċesi ta' Għawdex. Se nirrinxandru f'xandiera diretta mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb Għawdex il-Quddisa tal-lum is-Sibt il-21 ta' Marzu. Illum niċċelebraw il-liturġija tar-Rabaħat tar-Randan. Nofru din il-Quddisa għal benefatturi ħajjinu mejtin ta' dan is-santwarju, għal bżonnijiet u l-attenzjoni ta' dawk li qegħdin jitolbu xi grazzja speċjali mingħand il-Madonna ta' Pinu, għal morda u għas-semmija kollha ta' Radju Marija. Iċ-ċelebrant tal-Quddisa tal-lejla huwa r-rettur ta' dan is-santwarju Dun Gerard Boħaġar. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għanda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Nselmilkom minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu u eżjes tal-spettaturi. Kien hemm xi ħadd qal ingħalqu l-knejjes. Ingħalqu il-knejjes tal-ġebel, imma mhux il-knejjes vera, l-knejjes ħajjin, il-knejjes tal-familja, tad-dar tagħna. U għalhekk ejjew nżommuna l-koll flimkien maqgħudin flimkien fi spirtu wieħed biex minn djarna wkoll waqt li toħroġ it-tarba ħerqana tagħna lil-Alla, aħna wkoll niftħu qalbna biex nilqgħu il-messaġġ tiegħu li jrid jagħtina. Dawn il-sibiet f'moħħna u f'qalbna fil-waqt li narfu n-nuqqasijiet tagħna, ejjew fiduċjużi quddiem Alla nitolbu maħfra għal ħtijietna. Int il-mibgħut tal-Missier biex turina imħabtu, mulej ħniena, Kristu Ġesu, li fuqek erfajt il-miżerja ta' kull bniedem, Kristu ħniena. Mulej, inti dawl għal dak kollha li jilsibuk, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti b'mod tal-aġeb ċerda tħabbeb miegħek lill-bniedem permezz tal-verb tiegħek. Għamel li l-poplu Nisrani jitħejja b'qima kbira u b'fidi mħeġġa biex jiċċelebra il-festa solenni tal-Eid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari mill-ewwel ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien il-mulej qal lil Samwel:
imla il-qarn biż-żejt u itlaq. Jien se nibatek għand Ġesse il-Betlemita għaliex minn fost ulidu jien għażilt għalija sultan. Ġara li malli Samuel wasal ra lil Eliab u qal: hawn quddiem il-mulej il-midluk tiegħu, u il-mulej qal lil Samuel: tħaritx lejn is-sura tiegħu jew it-tul ta' persuntu għax jiena diġà warrabtu, għax il-mulej ma jarax bħalma jara l-bniedem dak biss li jidher fil-għajnejn, imma jara l-qalb. Ġesse ressaq quddiem Samuel 7 min ulidu, imma Samuel qallu: il-mulej ma ħatar lil ħadd minn dawn, u s-sokta jgħidlu: dawn huma it-tfal kollha? U Ġesse wieġbu: għad fadal iż-żgħir qiegħed jirannaġġ. U Samuel qal lil Ġesse: ibet għalih u ġibu, għax ma noqogħdux fuq il-mejda qabel ma jiġi hawn. U bagħat għalih u ġibu. Kien żagħżugħ ruxxan, għajnejh ħelwin u sabiħ fis-sura tiegħu. U l-mulej qal lil Samuel: qum u idilku għax dan hu. U Samuel ħaf idejh il-qarn biż-żejt u dilku quddiem ħutu. U minn dakinhar il-qudiem niżel fuq David u ħakmu l-ispiritu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lill-Alla. Salm responsorjali. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. F'merat kollha ħdura qiegħdni, ħdejn l-ilma fejn nistrieħ joħodni, hemm hu irejjaqni. Ngħidu: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Immexxini fi triq tas-sewwa minħabba l-isem tiegħu. Imqar jekk nimxi fwiet mudlam, ma nibżax minn ħsara għax inti miegħi. Il-ħatar tiegħek u l-asluġ tiegħek huma iwensuni. Ngħidu: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Inti tħejji mejda għalija quddiem l-edewwa tiegħi, biż-żejt tidlik li rasi u l-kalċi tiegħi tfawwarli. Ngħidu: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Miegħi iva jimxu it-tieba u l-ħniena il-jiem kollha ta' ħajti u nagħmmar f'dar il-mulej sakemm indum ħaj. Ngħidu: il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. It-tieni qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti: intom kontu darba dlam, imma issa intom dawl fil-mulej. Ejxu tawliet id-dawl li jintom. Frott id-dawl jinsab f'kull ma hu tieba, f'kull ma hu ġustizzja, f'kull ma hu verità. Fittxu li tarfu dak li joġob lil mulej u tissieħbux fl-emejjel tad-dlam bla frott, imma ikxfuhom fil-beraħ. Għax dak li qegħdin jagħmlu huma fil-moħbi tistħi imqar jekk issemmih. Imma meta wieħed joħroġhom fil-beraħ, id-dawl juri kollox, għax kull ma jidher huwa dawl. Għalhekk jingħad: stembaħ int li jintriqet u qum mill-imwiet ħajjiddi fuqek Kristu. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Gloria u tifkir lilek Kristu. Gloria u tifkir lilek Kristu. Jiena id-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Gloria u tifkir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien kien għaddej Ġesu. Lemaħ raġel qama minn twelidu u d-disċipli tiegħu staqsewh: Rabbi,
dan twilet għama għax dinepu stess, jew għax dimbu il-ġenituri tiegħu. Ġesu wieġeb, mhux għax dinepu jew il-ġenituri tiegħu, imma ġralu hekk biex l-emil ta' Alla jidher fih. Sakemm għadu binar jeħtieġilna nagħmlu x-xogħol ta' dak li bagħatni, għax jasal il-lejl meta ħadd ma jkun jista' jaħdem. Sakemm għadni fid-dinja jiena huwa id-dawl tad-dinja. Kif qal dan, beżaq fl-art għamel minnu qisu tajn u dilek bih għajnejn ir-raġel għama u qallu: mur inħasel f'inment ta' Silewam, dan ifisser il-mibgħut. Mela dak mar inħasel u ġie jara. Il-ġirien u dawk li s-soltu kienu jarawh għax hu kien tal-lab qalu: dan mhuwiex dak li joqgħod bil-qiegħda jittallab. Xi wħud qalu iva hu, oħrajn qalu le, imma jixbħu. Iżda hu qalilhom jiena hu. Qallu: mela kif infetħulek għajnejk? Weġibhom: wieħed raġel jgħidulu Ġesu għamel ftit tajn, dilik li għajnejja bih u qalli mur f'Silewam u inħasel hemm. Mort, inħsilt u ġejt nara. Qalulu: fejn huwa dan ir-raġel? Qalilhom: ma nafx. Lil dan il-bniedem li fl-modi kien għama ħaduh għand il-Fariżej. Issa dakinhar li Ġesu għamel it-tajn u fetaħ għajnejn il-għama inserta kien is-sibt. Il-Fariżej ukoll staqsewh mill-ġdejt lill-għama kif sar jara u hu qalilhom: għedli ftit tajn fuq għajnejja, mort ninħasel u issa qiegħed nara. Xi wħud mill-Fariżej qalulu: dan il-bniedem mhuwiex ġej minn Alla għax ma jħarix is-sibt. Iżda oħrajn qalulu: kif jista' wieħed midneb jagħmel sinjali bħal dawn? U ma qablux bejniethom. U reġgħu qalu lill-lama: inċidirlek minnu, issa li fetaħlek għajnejk. Qalilhom: dak profeta. Il-Lowt ma ridux jemmnu li jew kien għama u ħajd dawl qabel ma batu għal ġenituri ta' dak li sar jara u staqsewhom: dan li intom qegħdin tgħidu li twilet għama, dan binkom? Mela issa kif ġie jara? Il-ġenituri tiegħu wieġbu u qalulhom: nafu li dan huwa t-tifel tagħna u li twilet għama. Imma kif issa ġie jara, dan ma nafuhx u anqas ma nafu min fetaħlu għajnejh. Staqsu lilu, żmien għandu, ħajjitkellemu għalih innifsu. Il-ġenituri tiegħu wieġbu hekk għaliex beżgħu mill-Lowt, għax il-Lowt kienu ġa ftehmu bejniethom li jekk xi ħadd jistqar li Ġesu l-Messija isejpruhu barra mis-sinagoga. Kien għalhekk li l-ġenituri wieġbu żmien għandu staqsu lilu. Għal darb'oħra reġgħu batu għal dak li kien għama u qalulu: għati glorja lill-Alla. Aħna nafu li dan il-bniedem huwa midneb. Dak weġibhom: jekk hux midneb ma nafx, ħaġa waħda naf, li jiena kont għama u issa qiegħed nara. Qalulu: imma hu x'għamillek, kif fetaħhomlok għajnejk? U weġibhom: ġa għedtilkom u ma smajtux. Xi tridu tisimgħu iżjed? Jaqgħu tridu intom ukoll issiru dixxiepli tiegħu? U qabdu jgħajruh u qalulu: dak kien dixxieplu tiegħu, aħna ta' Mosè dixxiepli. Aħna nafu li Mosè kellmu Alla, imma dan ma nafux minn fejn hu. Weġibhom ir-raġel u qalilhom: sewwa, hawn qiegħed il-għaġeb li intom ma tafux minn fejn inqala u madankollu lili fetaħ li għajnejja. Aħna nafu li Alla
mhux se jisma' l-midinbin, iżda mbagħad jekk wieħed ikun iqim lill-Alla u jagħmel ir-rieda tiegħu lil dan jisimgħu. Qatt fid-dinja ma nstema' li xi ħadd fetaħ għajnejn wieħed għama mit-twelid. Li kieku dan ma kienx ġej minn Alla, xejn ma kien ikollu ħila jagħmel. Imbagħad qabżu u qalulu: Int se tgħallem lilna, int li twelidt dnubietek waħdek, u keċċewh il-barra. Ġesu sema li keċċewh il-barra, sabu u qallu: Temmen int f'bin il-bniedem? Dak wieġeb u qallu: Minu mulej biex nemmen fih? Qallu Ġesu: Mhux biss rajtu, imma huwa dak stess li qiegħed ikellmek. Qallu: Nemmen mulej. U nxteħet arkubtejh qudiemu. Imbagħad Ġesu qal: Jiena ġejt fid-dinja biex nagħmel ħaqq, biex min ma jarax isir jara u min jara jama. Xi wħud mill-Fariżej li kienu hemm madwaru semgħuh jgħid dan u staqsewh: Aħna wkoll omja? Weġibhom Ġesu: Li kieku kontu omja ma kontux tkunu ħatja ta' dnub. Immissa qegħdin tgħidu aħna naraw, mela d-dnub tagħkom għadu fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Ejjew ħut Jeżjes nimtlew bil-kuraġġ u b'tama qawwija. U dik il-kelma li jedna wara dan il-qari tifħir lilek Kristu. Noħorġuha mill-fond ta' qalbna għax ħafna drabi tant drajna nwieġbu b'dan il-mod li toħroġ b'mod naturali u bil-kemm napprezzaw għalfejn jien lil Kristu qed ngħidlu tkun inti mfaħħar ta' min ibjirkek, nirringrazzjak. Ħanaraw ftit kemm għandna għaliex nirringrazzjaw lil mulej. Forsi ħafna minna hekk f'dan iż-żmien inħossuna magħluqin. Inħossuna bħal dan il-għami li ma jistax jiċċaqlaq għax ma jarax, ma jistax imur fejn jixtieq. Forsi wkoll jiġuna id-dubju u ngħidu imma il-mulej Alla għaliex qed jippermetti dawn l-affarijiet? Fejnu? Għax mhux jisma' t-talba tagħna. Hekk il-qari tal-lum Jeżjes, l-ewwel qabel kollox qiegħed hemm biex iqawwi fina t-tama, biex dak id-dlam li daħal fil-qalb tagħna jiġi jimdawwal bid-dawl tal-mulej Ġesu. L-ewwel qari, ħanaqbad sentenza waħda biss. Xi wieġeb is-saċerdaw il-profeta meta jmur biex jidlek il-David bħala sultan? Alla ma jħariex lejn dak jidder. Alla jħares lejn il-qalb. Mela din l-ewwel punt li lilni u lilek għandha sserraħni. Nemmen li Alla ma jħariex lejn tant dak l-għamilt jew dak li ma rnexxielix nagħmel. Imma Alla bħalissa qed iħares lejn il-qalb tiegħek. Dik il-qalb li forsi miġuwa, forsi mbeżza, forsi għajjina. Alla jaqra il-qalb ta' kull bniedem. U din hija kelma Jeżjes li lilna għandha tagħmlilna kuraġġ anke f'dan il-mument li għaddejjin minnu. Però jew Jeżjes ma nitkabrux quddiem Alla. Dan kien l-iżball
tal-Farizej, il-Vanġelu tal-lum jispiċċa b'dik iċ-ċanfira li jagħmel Ġesu lill-Farizej u jgħidilhom kieku kontu għomja u ma kontux ħatja ta' dnub, immissa qegħdin tgħidu li aħna naraw mela id-dnub tagħkom għadu fuqkom. Ħafna drabi aħna naħsbu li nafu kollox. Naħseb li għandi soluzzjoni għal kollox. Naħseb li m'għandix bżonn min jiftaħ li għajnejja fil-ħajja tiegħi. Kemm drabi jekk, forsi anke żgħażagħ li qegħdin tisemgħuni, il-ġenituri tagħkom tawkom xi parir u intom ma qistuhx. Min jaf kemm il-darba tinstema' dik il-kelma anke fil-familji tagħna u inti fejn taf u inti x'tifhem. U dawk affarijiet tal-antik illum mhux hekk. Min jirraġuna hekk eżjes huwa dak li jimkabbar bih innifsu. Aħna jeħtieġ li nagħmlu din il-mixja tagħna kien l-istess mixja li jagħmel l-għama tal-Vanġelu illum. Il-Vanġelu jibda bi frażi tassew sabiħa. Ġesu kien għaddej u lemaħ raġel għama. Hawnhekk f'dan il-miraklu mhux ir-raġel għama li jisma' li ġej Ġesu u jitolbu jfejqu, imma huwa Ġesu li jara dan l-għama u jersaq fuqu. Dan l-għama li kien ikkundannat minn kulħadd, li kulħadd kien jaħseb li dan ġara hekk, ġralu hekk b'kastik minn Alla. Kemm drabi jeżjes, żbaljajna aħna wkoll. Ippreżentajna anke dawn il-momenti bħala kastik ta' Alla. Għax dibna aħna jew għax dimbu l-ġenituri tagħna. Imma dan Alla jarah, jimxi miegħu u x'jagħmel? Jibda jwaslu bil-mod il-mod għad-dawl tal-fidi. Għax hija l-fidi li jiddawwal il-qalb tal-bniedem. Hija l-fidi li jisserraħ lill-bniedem. Hija l-fidi falla li l-bniedem jintela bilena, ikun ferħan, ikun kuntent, ikun serran. Araw ftit kif il-bniedem hawnhekk dan l-għama meta jiġi jara u jibdew jistaqsuh, l-ewwel kelma li jgħidilhom ma nafx, wieħed raġel għamil li ftit tajn u qalli mmur ninħasel, mort ninħasel u ġejt nara. Meta jirġgħu jistaqsuh il-Fariżej, inx taħseb li kien dan? Min dan kien raġel, imbagħad jirrispondi dak profeta. Araw, għajnejh l-għajnejn tal-fidi bdew jinfetħu. Imbagħad jerġgħu jistaqsuh il-Fariżej u jgħidilhom jaqgħu qed jagħmluni dawn il-mistoqsijiet kollha għax tixtiequ tkunu dixxipli tiegħu, li tkun dixxiplu xi fisser? Tisma' l-kelma li jgħidlek u tibni ħajtek fuqha. U bir-raġun jgħidulu int dixxiplu tiegħu veru. Għax hu x'għamel? U jisma' l-kelma ta' Ġesu. U għalkemm ma jafux, għalkemm qatt ma rah, għalkemm għadu jarah qisu raġel komuni, imma l-kelma li qallu mur u inħasel, mar u inħasel. U hemmhekk għamel l-ewwel pass tal-mixja tiegħu wara Ġesu. Sakemm fl-aħħar huwa jagħti xhieda anke li jiġi jimkeċċi mis-sinagoga. Imma jagħti xhieda quddiem kulħadd. U għall-mistoqsija ta' Ġesu jgħidlu iva jiena nemmen. U Ġesu jgħidlu jiena hu dak li qed tara u li qiegħed ikelmek. U hemmhekk x'jagħmel?
jinżel jaduraħ. Jena hawnhekk nara il-mixja wkoll tal-ħajja tagħna. Momenti ta' dlam, momenti ta' gburija, momenti fejn naħsbu li mmexxu kollox, momenti fejn nibdew nidħlu fina nfusna, nibdew naqraw l-istorja ta' ħajjitna, momenti fejn nibdew nagħtu widen iżjed għall-kelma ta' Ġesu, momenti fejn ukoll ninżlu u naraw lil Ġesu. Ejjew ħuti jeżjes, hekk dan iż-żmien ma naħluhx. Ejjew napprezzaw dawn il-valuri hekk sbieħ li nisimgħu lill-kelma t'Alla f'ħajjitna. Ejjew nakkwistaw dan il-valur sabiħ fejn jien inħalli l-qalbi tinfetaħ mhux bil-biża', imma tinfetaħ u timtela bit-tama f'Alla. Bit-tama u biċ-ċertezza li Alla jaqra l-qalb tiegħek u tiegħi. Ejjew inħallu widnejna jinfetħu biex nagħtu widen għall-kelma tal-mulej. Biex aħna wkoll il-lejla hekk x'inħanejdu issa minn hawn ftit ieħor ħanistqarru l-fidi tagħna. Xi fisser il-kredu? Min jaf kemm il-darba dnieh waqt il-quddies mingħajr laqqas biss tajna każ. Xi fisser dak li se nagħmlu issa? Ifisser li jiena u int qed inġeddet l-iva tiegħi li rrid nimxi fuq il-kelma ta' Ġesu. Li jiena wkoll irrid inkun dixxieplu tiegħu. Biex hekk eżies u dan nixtieqek nispiċċa u nagħlaq. Aħna wkoll nistgħu nistqarru dak li stqarrejna fis-salm responsorjali llejla. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Il-mulej u r-raj tiegħi xejn ma jonqosni. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Ejjew għalhekk mela nġeddu l-fidi tagħna fil-mulej li huwa r-raj tagħna. Ejjew inħalluh imexxina u joħroġna minn dan il-wiet mudlam, imma ma nibżgħux mill-ħsara għax il-mulej huwa magħna. U ngħidu, jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox, li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul. Natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġini u sar bniedem. Salbuh għalina, bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh u fit-tielet jum għam minn bejn miet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu meqjum imweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben. U li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Ejjew għalhekk ħuti, fiduċja fil-mulej, inresqu it-talbit tagħna. Ejjew nemmnu li aħna wliedu u dan seħħ fina permezz tal-magħmudija li jirċivejna. Nitolbu għall-Knisja sabiex tkun id-dawl li jgħin il-kull bniedem jiltaqa' u jara l-preżenza ta' Kristu f'ħajtu. Nitolbuk mulej għal pajjiżna, għal popli kollha, biex f'dan il-moment ta' dlam, ta' prova, ikun għalina wkoll mezz biex niddawlu bid-dawl tiegħek, nikbru f'imħabbitna lejk u lejn xulxin.
nitolbu. Nitolbu għal likom il-koll li tinsabu maqudin magħna mid-djar tagħkom. Intom li intom familja u knisja ħajja. Ejjew ninaqdu ma' Omna Marija u flimkien magħha narfu l-imħabba li Alla għandu lejna nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, kompli mulej ixħet il-barkit tiegħek fuq il-familji tagħna. Fuq dawk ħutna li qegħdin jaħdmu tant għal ġid tal-umanità, it-tobba, is-servizzi kollha, il-farmaċiji, dawk kollha li qegħdin jiddedikaw ħinhom uħud minnhom anke huma mifrudin mill-familji tagħhom biex jagħtu servizz lilna. Ħoħsieba mint mulej, kun int ir-raj li tmexxihom, għatihom il-paċi, il-qawwa u l-kuraġġ nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll. Biex aħna wkoll bħall-lama, aħna li rċivejna l-kelma tiegħek ngħixuha u ma nibżgħux nuru il-fidi tagħna fik nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. Waqt li tilqa dawn it-talbiet tagħna, iftħilna qalbna għalik mulej, dewwaqna il-ħnina tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Bil-ferħ ta' qalbna mulej nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa ta' dejjem. Miċ-ċokon tagħna nitolbuk il-grazzja li jinqimuh b'fidi sħiħa u nofrulek kif jixraq is-salvazzjoni tad-dinja. Bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bil-misteru tal-inkarnazzjoni tiegħu wassal għad-dawl tal-fidi lill-bniedem li kien miexi fid-dlam. U għalina li nitwieldu fil-jasar qadim tad-dinja kiseb il-grazzja li nkunu u li jiet adottivi ta' Alla bil-ħasejl ta' twelid ġdejt fil-Magħmudija. Għalhekk il-ħlejjaq kollha fis-sema u l-art jannulek qima kbira għanja ġdida u aħna mal-qtajja kollha tal-anġli intennu bla edha. Għaddis, għaddis, għaddis. Mulej Alla ta' riżersti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorija tiegħek. Osanna fil-oli ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek
biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs, radd il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom u għal-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmin tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Mitċo kontana nitolbu l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wittaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Giuseppe ir-Raġel Ġust, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Jiena nemmen, hekk qallu l-għamil il-Ġesu. Aħna wkoll ejjew nemnu f'Alla li huwa missierna, dak Alla li jaqra l-qalb, dak Alla li jaqfer id-dmubiet tiegħi u tiegħek. U għalhekk ngħidu, missierna li inti f'ismewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi, la tħariex lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina,
ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. ħarruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu Ġesu li dawwa l-idlam ta' kull bniedem. Danu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Ġesu tal-akbar ħnina, jisma tal-bi kun ħanin. Soba kbira b'qalbi mikta, għal-dnubieti jisbefri. Henna li, ja henna li, o Ġesu, skur għadwanzi, izdan hobbok, qalbi kolla, ħajti kolla jina rrit. Jew hekk intom minn djarkom nagħmlu it-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment. Nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu biex jien niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u nibqa' inħobbok għal dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla, inti jiddawwal lil kull bniedem li jiġi fid-dinja. Dawwal il-qlub tagħna bid-dija tal-grazzja tiegħek biex dejjem inħobbuk tassew u nżommu bla qiegħda ħsibijietna f'dak bliss li jixraq u li joġob lilek bi Kristus Siedna. Nixtieq nagħmlilkom xi avviżi. Nixtieq nappella lil dawk kollha li huma f'saħħithom, sintendi li mhumiex qegħdin jagħmlu l-kwarantina biex nhar it-tlieta 24 ta' Marzu imorru jagħtu id-demm fil-berġa tal-Gvern ġewwa x-Xewkija. Dan jista' jsir bejn is-sija u l-5 ta' wara nofsinhar. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Nixtieq nappellakom infarrakkom li issa kif tispiċċa din il-quddiesa fuq TVM2 sejjer jixxandar it-talba tar-Rużarju. Però nixtieq nafżakom li dan ir-Rużarju mhux qiegħed isir issa direttament imma kien ġie irrekordjat is-sena l-oħra matul is-sena Marjana. Dan qegħdin nagħmluh biex il-kol kemm aħna f'dan il-mument nitolbu l-għajnuna ta' Omna Marija minn dan is-santwarju għażiż. Ġifieri
intom fuq it-television ħataraw in-nies fil-kappella. Dawk mhux il-lejla. Il-lejla kif qegħdin taraw il-kappella vojta qiegħed waħdi jien u l-lettur. Imma dak ġie irrekordjat u dan qegħdin nagħmluh biex anke wkoll nagħmlu l-kuraġġ dawk qegħdin jippreżentaw lilkom li qegħdin hawnhekk f'dan is-santwarju ta' Pinu fl-ispirtu tal-verità mid-djar tagħkom. Għamlu mid-dar tagħkom santwarju tal-Madonna ta' Pinu. B'dan ukoll nhar imbagħad nhar l-erba' li hija festa għażiża ta' tħabbira tal-mulej, il-festa aħna nsejħula tal-Lunzjata, meta infakru il-misteru hekk kbir tal-inkarnazzjoni tal-mulej, minn dan is-santwarju il-qudiesa se tixxandar ukoll fuq TVM2 fil-5:30 u wara minn dan is-santwarju tingħat ukoll it-talba tar-Rużarju. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirku lil-mulej, inroddu ħajr lill-Alla. Madonna ta' Pinu come tana l-malti għafdarek ġejnaħna għaxinu titi l-għana